L-għażla fit-8 ta' Ġunju hija waħda għal ħen ikbar u iktar għodda li ċittadini. Dan kien il-messaġġ b'saħħtu tal-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela waqt diskussjoni politika li tellet fit-tilgħin u li għaliha attendew numru sabiħ ta' persuni. Attività li involvit ukoll bosta kelliema li flimkien iddiskutew suġġetti vari li jduru mat-tema ewlenija il-Kunsill Lokali. Dr. Abela irrimarka wkoll il-ħidma li saret fl-aħħar snin permezz ta' kunsillieri Laburisti biex illum għandna lokalitajiet isbaħ u li fihom saru numru ta' proġetti importanti permezz ta' diversi skemi tal-gvern. Dr. Abela tenna wkoll l-importanza ta' xogħol fis-snin li ġejjin favur l-estetika, l-ambjent li ndafa, is-sigurtà u l-anzjanità fost oħrajn. Intant il-Prim Ministru fakkar kif ftit aktar minn ġimagħtej biex il-poplu imur jivvota għal dawn l-elezzjonijiet, il-Partit Nazzjonalista għadu laqqas biss ippreżenta programm elettorali għal elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Nitkellmu dwar manifest elettorali għal kull lokalità. 68 lokalità, 68 manifest. Mela titkellem bil-baħħ man-nies manifesti li se jkunu qegħdin jaslu fir-residenzi tagħkom mill-banda l-oħra Partit Nazzjonalista li ma taf fejn qiegħed miegħu imkien f'ebda waħda mill-lokalitajiet tagħna. Dwar is-settur tal-kostruzzjoni, il-Prim Ministru sostna kif is-sottokumitat tal-Kabinett responsabbli mill-implementazzjoni ta' rakkomandazzjonijiet tal-inkjesta Ġan Paul Sofija iddiskuta kif il-Kunsill Lokali f'pajjiżna għandu ikollu vuċi akbar fir-riforma li għaddejja bħalissa. Fil-fatt il-Prim Ministru sostna kif sa din il-ġimgħa fl-livell ta' Kabinett ġiet approvata riforma ġdida dik tat-tisħiħ tal-Uffiċċju tal-Ombudsman biex bekk jiddaħħal id-Dekasteru tal-Kummissjoni tal-Ippjanar fih dan l-istess uffiċċju, is-settur tal-kostruzzjoni. Tajna timeline speċifiku illi sakemm naġġornaw bħala Parlament għal festi tas-sajf, għal vaganzi tas-sajf, dak l-abbozz irid ikun liġi. U mhux beħsibni naġġorna l-Parlament qabel dak l-abbozz ikun iseħħ u jkun itrasforma ruħu f'liġi ġdida li tixraq biex nipproteġu s-saħħa u s-sigurtà u l-ħajja tal-ħaddiema kollha li jaħdmu fuq l-antijiet tax-xogħol ukoll kull min huwa impattat b'xogħlijiet illi qed isiru. Bekk il-Prim Ministru temm id-diskors tiegħu jappella biex il-poplu ikompli appoġġja lill-kandidati kollha tal-Partit Laburista. Lil dawk kollha li tafu li għadhom mhux konvinti s'issa jekk għandhom jivvotaw jew le fit-8 ta' Ġunju, ikkonvinċuhom jiġbru id-dokument tal-vot, resquhom lejna ħan identifikaw x'inhuma id-diffikultajiet tagħhom u nassistuhom u nsibulhom is-soluzzjonijiet. Fit-8 ta' Ġunju kruċjali li nivvotaw għal kandidati kollha tal-Partit Laburista l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali, għal kandidati kollha tal-Partit Laburista għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew ħalli nkomplu nagħtu s-saħħa lill-Lawċin u s-saħħa lill-Maltin u s-saħħa lill-Iskalin.